nsalmilkom u nilqakom mal-edizzjoni oħra ta' Indepth. Ftit tal-ġimgħat ilu ġie mħabbar li fil-Knisja Maltija ġie appuntat isqof awżiljarju. Isqof awżiljarju li se jkun qed jassisti lill-Arċisqof ta' Malta Charles Scicluna. Biex niddiskutu x'wol ser ikollu il-validità tal-Knisja, x'effett baqa' l-Knisja Maltija f'soċjetà tal-lum għandi miegħi lill-isqof awżiljarju innifsu Elet tal-issa, ġew Galea Curmi. Grazzi, eċċellenza tal-li l-għajt din l-istedina. Grazzi. L-għunet tal-ix elet ta'dek u mux. Elet ġifiri mażul, il-kelma elet tisser mażul, mażul mill-Papa. Sa l-ordinazzjoni li s-sir f'erba ta' wissu, inkun għadni isqof awżiljarju elet. Wara, mbagħad ikun isqof awżiljarju. Tajjeb. Monsinjur, fil-konkret l-irwol tiegħek eżattament, x'ser ikun? Meta jiġi appuntat isqof awżiljarju, ismu miegħu awżiljarju biex jgħin lill-Arċisqof fil-ħidma tiegħu, fil-missjoni tiegħu bħala raj tal-poplu tal-lo f'Malta. Ħafna drabi tkun il għaliex l-Arċisqof innifsu jkun talab għalhekk, bħal dal-każ jiġifieri, l-Arċisqof illi għandu diġà ħafna xogħol imma wkoll il-Papa fiduċja kbira fih bagħtu wkoll għall-missjonijiet bħal dan l-aħħar fiċ-ċili għal darbtejn. Allura hu talab li jkun hemm isqof awżiljarju li jgħinu iktar direttament fix-xogħol tiegħu, allura tfisser ħanitek li tgħinu fir-responsabilità bħala isqof. Allura kemm meta ma jkunx Malta jkun l-isqof awżiljarju minn floku, ma meta jkun hawn ukoll jgħinu mill-qrib anke f'din il-ħidma tiegħu. Biex inpoġġu l-affarijiet f'perspettiva, il-persuna li tkun qed tassisti f'dal-każ inti lill-Arċisqof tkun f'dak li jsejjaħ decision making process, jiġifieri inti se jkollok rwol ta' fejn ħadd iddeċiedi. Jew responsabilità biss? Iva, jiġifieri għal għaliex l-Arċisqof naturalment jaqsam anki ma' l-isfijiet anki mbagħad hemm anki l-kunsilli fejn jgħinuh din il-decision making process ħanejtek. Jiġifieri mhix biss illi hu jiddeċiedi u ħadd ieħor jesegwixxi, u għandu anki kunsilli apposta. Naturalment minn kun isqof awżiljarju iktar mill-qrib f'din il-ħaġa. Barra minn hekk ukoll hemm il-Konferenza Episkopali Maltija li hija jiġifieri l-Arċidjoċesi ta' Malta u d-Djoċesi ta' Għawdex, iż-żewġ isfijiet u jiena nkun ukoll fil-Konferenza Episkopali għalra tkun magħmula mit-tlieta li aħna. Imma għalmin ma jifhimx daqshekk forsi l-istrutturi tal-Knisja. Jekk l-Arċisqof ta' Malta ma jkunx f'pajjiżna minħabba għadi oħrajn tiegħu u dmirijiet li għandu anka mal-Vatikan. Inti tista' tkun f'sitwazzjoni fejn trid tieħu deċiżjoni u jkollok toħodha? Iżgur. Ħafna drabi illum iktar faċli li tikkomunika. Bħal anki meta kien iċ-ċili, ġifieri tikkomunika miegħu ma' l-Arċisqof, allura anki fuq din il-ħaġa iktar minn qabel, għax qabel forsi mhux taqshekk faċli li bniedem taqbdu meta jkun barra. Allura dil-ħaġa tipprova ovvjament anki taqsam ma' miegħu ġifieri, però iva, ġieli jkun hemm bżonn ta' deċiżjonijiet f'ismu wkoll. F'pajjiżna daċ-ċokon li għandna jiena nifhem ukoll li l-Arċisqof huwa persuna importanti wkoll għall-Papa milli rajna anke fl-aħbarijiet. Però meta wieħed iħares lej pajjiżna, meta naraw daċ-ċokon ta' pajjiż, għandna bżonn tliet isfqijiet? Il-pajjiż huwa żgħir, imma l-ħidma hija kbira. U meta titkellem anki ma' anki saċerdoti u sfijiet fi djoċesijiet oħra, u tara ftit anki ħidmet tagħhom, tinduna kemm hawn hija impenjattiva. Allura mhux biss iċ-ċokon tal-pajjiż imma n-nies li jiffurmaw ħanejtek anki l-Knisja f'Malta u l-Knisja f'Għawdex u anki l-impenji li dan ifissru. Ġifieri naħseb illi minn l-esperjenza tiegħi fl-aħħar snin ngħid iva. Jkun hemm bżonn propju minħabba x-xogħol kbir li jsir. Naturalment, x-xogħol isir minn ħafna nies, jiġifieri huwa l-isqof li jagħti ħanejtek id-direzzjoni jgħin imma bl-involviment ta' ħafna nies, ħafna saċerdoti, reliġjużi, lajċi li jiffurmaw il-Knisja f'Malta. Però naħseb illi hawn ħafna ħidma li qed issir
mil-Knisja. Inkun korretta jekk ngħid illi l-Arċisqof ħass il-bżonn li sejjaħ lilek bħala Isqof Awżiljarju għaliex se naraw aktar ħidma tal-Arċisqof barra minn xtutna? Biex inkun eżatt, mhux l-Arċisqof sejjaħ lili. Il-Papa. Tal-ament, l-għazla tal-Papa. Ma kienem naħseb konsultazzjoni zaħira. Ikunem, skur, ikunem. Pero ikunem fost diversi nies, ġifiri, għax meta ikunem l-isem mbagħad bħala parti mill-proċess, isaqsu li diversi nies, tiskanta kif fil-fat kif ma toħroġ daqshekk. Mara, suppost b'sigret kbir, imma nżamm daqs-sigret għall-ġimgħat għax ikunu saqsew diversi nies. U naħseb illi l-Arċisqof però staqsa lill-Papa biex jiġi appuntat Isqof Awżiljarju propju minħabba li ra li żdied ix-xogħol lill-Papa qed jafdalu u allura għandu bżonn ta' hekk. Ġifieri ħanaraw li l-Arċisqof imur fuq missjonijiet oħrajn. Naħseb jiena, ġifieri diġà. Le diġà orra, diġà se jidher li se jkompli. Nimmaġina li l-Papa ġifieri jixtiequ f'din il-ħaġa jgħinu jagħti kontribut kbir kif qed jagħti fil-fatt. Niftakru li l-Arċisqof kien diġà jmur bħal ma jagħmel issa darba fix-xahar jumej Ruma u dan kien appuntat ġifieri President ta' Kummissjoni tal-Appell b'dawk il-każijiet fejn ikun hemm tirrivedu anke każijiet ta' abbużi, però il-Papa taħ missjonijiet oħra u jien naħseb illi il-Papa jaraħ bħala kollaboratur importanti ħafna f'dan il-qasam. Inti x'ser tagħmel biex membri tal-kleru jersqu aktar viċin ta'kom, speċjalment dawk illi iħossuhom ftit jew is imwarba mill-amministrazzjoni preżenti. Jiena naħseb illi f'dil ħaġa l-iktar ħaġa importanti huwa li tiltaqa' mal-persuna, dal-każ ma' saċerdot jew anki reliġjuż jew reliġjuża, u tisma' u tara x'inhi d-diffikultà u tipprova tgħin f'dan. Jiena dan ipprovajt nagħmlu anki bħala saċerdot tul is-snin anke kemmili naħdem is-sektar mill-qrib bħala Vikarju Ġenerali f'dawn l-aħħar tliet snin. U naħseb illi ħafna drabi meta bniedem jiltaqa' anke mal-Arċisqof, meta jkun hemm iċ-ċans li jiltaqa' miegħu, imbagħad ċerti affarijiet anke diffikultajiet jiġu iċ-ċarati ħajtek jew problemi jiġu iċ-ċarati u jista' jkun hemm anke soluzzjoni aħjar għalihom. Dejjem hemm din id-diffikultà ta' finti meta ikun hemm iċ-ċentru tal-ħidma u hemm anki min qed jaħdem f'diversi oqsma f'Malta. Għalhekk importanti ħafna li jkun hemm dan il-ħidma. Ma se jkun hemm forsi xi tip ta' tibdil fl-istruttura fejn dawk li jħossuhom jew imwarba jew inkella ġew imweġġa intom issejħulhom biex jiġu iktar viċin tagħkom? Ħanejtek jiena mhux ma ngħidx tibdi fl-istruttura iktar li di l-ħaġa li tgħid inti issir u ssir iktar b'mod regolari. Jiena darba saċerdot baħt li għall-isma li hemm numru ta' saċerdoti 4-5 li għandhom bżonn minn nikellimhom. Qedlu jbagħt li ismijiet tagħhom. Kont vikarju ġenerali tgħid issa ġifieri u għadni vikarju ma ġifieri meta fi żmien dawn tliet snin. Batli l-ismijiet, il-kuttat jajtom, tkellimna u l-affarijiet naħseb illi ċaraw. Fir-jien kun ixti illi meta per eżempju xaħat jgħid l-isma jgħid li minnu saċerdot. Unni kun tat jaħjen, mux qed nistenna lilu. Memx għalfej jiġi il-kurja immur jien fej qiegħed. Jibqa' u fil-kwiet mhux ħafna qed tifhem storbi jew hekk forsi laqas ikun jafu n-nies li t-għajna għek. Imma naħseb din hija importanti ħafna, jien naħseb din iktar milli it-tibdil fl-istrutturi u iktar dal-kuntatt personali li jgħin ħafna. Għax kultant ikun hemm anki preġudizzji li jmlew ma' żmien, ikun hemm forsi wieħed ħalih b'xi ħaġa li laqas tirrealizza. Allura importanti ħafna u li tisma' aktar milli qabel titkellem ċuwa. Inti apparently għandek din il-virtu li tisma' infatti. U waħda mill-affarijiet li ftit jew isġiet għall-widnejja hija illi inti kont parti mis-sinodu ta' 20 sena ilu.
Hemm mistoqsija hemm barra illi qed jgħidu saċerdoti isma' jista' jkun li wasal iż-żmien li nirreverdu dan is-sinodu jew inkella nagħmlu wieħed ġdid fejn ovvjament jindirizza r-realtajiet tal-lum fis-soċjetà? Ara, jiena naħseb illi meta nħarsu lejn is-sinodu li sar bejn l-1999 u 2003, dokumenti li ħarġu fl-2003, hemm żewġ affarijiet. L-ewwel nett li nagħmlu re-evaluation ta' sinodu anke ta' dokumenti, għax kultant nirrealizzaw meta mmorru lura kemm hemm affarijiet li pereżempju dal-Papa issa, Franġisku, qed jenfasizza. L-sinodu li kien propju esperjenza sabiħa tal-Knisja f'Malta flimkien, kien wasal ukoll għalihom dak iż-żmien. Pereżempju fuq l-immigranti u r-refuġjati. Jekk tmur lura x'hemm miktub fid-dokumenti tas-sinodu, ħmistax il sen ilu tal-2003 tara li il-Knisja f'Malta antiċipat diversi affarijiet. Eżempju xi hemm hemmhekk fuq ir-razziżmu u anki x'hemm bżonn isir. U dak li l-Papa llum ġustament qed jenfasizza anke għaliex dawn is-snin kibret il-problema. Mela naħseb l-ewwel ħaġa li jrid isir huwa re-evaluation tad-dokumenti. Dawk il-punti fid-dokumenti li huma rilevanti ħafna llum avolja inkitbu 15-il sen ilu. Imbagħad dejt semminti, jiġifieri li tgħid isma' minn 15-il sena ilu l-għaw, ċerti affarijiet bidlu, per eżempju l-medja. Ġifieri dak li konna ngħidu 15-il sena ilu, totalment imbidel u b'mod drastiku. Allura hemm bżonn li f'ċerti osma issir anki din li tara r-rilevanza tal-indikazzjoni ġenerali li nataw hemmhekk għallum. U kif llum inbidli s-situazzjoni? Sa, jekk issir. Hemm xi ħin żmien partikolari li ħatamlu għaddi jew għata għaddejjen id-diskussjonijiet, jiġifieri ma m'hemm xejn black and white meta ħajsir da kollu li qed tgħid inti. U ħanejtek il-ħidma ta' reviżjoni f'ċerti osma qed issir, pereżempju semmejtlek il-medja saret fil-fatt dan l-aħħar snin, imma jekk isir x'sinodu ieħor jew le, li hija deċiżjoni tal-Arċisqof, jekk wieħed jara li jista' jsir sinodu f'Malta fejn isiru dawn iż-żewġ affarijiet, re-evaluation ta' dak illi sar u x'hemm bżonn ġdid, anke nieħdu dawk it-tmien dokumenti li kienu ħarġu li huma oqsma importanti ħafna llum, pereżempju l-familja, pereżempju ż-żgħażagħ, anki il-Djakonija u Ġustizzja pereżempju. Naħseb illi jekk wieħed jara li tamin jagħmel din l-esperjenza tkun ta' valur kbir. Però biex anki niċċara dal-punt, il-Knisja tagħmel regolarment permezz ta' kunsilli ta' parteċipazzjoni, permezz tal-assembleja li ssir kull sena f'Novembru, anki dan ir-revision ħajtek. Semmejt il-medja li tbidlet drastikament, innutajt li inti l'għandek Facebook account u laqas Twitter account. Se tagħmlu dan għax jekk trid tkun viċin il-poplu. Sissa le. Sissa ma kellix. Kien raġuni għaliex? Le, iktar jiena bebda m'għandix kontra jiena l-Facebook, m'għandix kontra Twitter, però isni ma tkunx fija, imissa nieħu naqra l-parir tal- Għax kontra l-Arċisqof ovvjament. Imma l-Arċisqof Twitter għandu. Imma persuna attiva fuq Twitter. Iva, żgur. Għandek x'titgħallem don. Hemm ħafna saċerdoti. Le, nitgħallem, ħafna saċerdoti wkoll li għandhom anki Facebook. Ekku, ma narax assolutament xejn ħażin. Le. Ħatar ġifieri. Se nara ġifieri. Għadek se tara wkoll. Mhux hekk, għaxadni assert. Madwar 50% tal-popolazzjoni, eċċellenza, ma jattendux il-qudies. U jekk jattendu, forsi jattendu dik tal-ħadd biss minn dawk li jattendu. Din mhix indikazzjoni li l-Knisja f'pajjiżna qed titlef l-importanza tagħha? Ħrejdek, jiena naħseb li hemm ħafna x'wieħed jistudja f'dilen ħaġa u wieħed jista' jasal għall-konklużjoni li qed tgħid inti, però hemm anki konklużjonijiet oħra. Pereżempju,
Jiena naħseb illi trid tara min jattendi l-qudiesa kull nhar ta' ħadd. Imma hemm numru sostanzjali dan ħareġ anke mill-istudju li għamilna reċenti li jattendu mhux kull nhar ta' ħadd, imma pereżempju darba fix-xahar. Issa tgħidli kuntent b'hekk le. Minix. Mhux jien il-Knisja, mhijiex. Il-għaliex aħna nammorru, aħna nwasslu dan il-messaġġ li kull nhar ta' ħadd. Però x'qed ngħid jiena dawn mhumiex bħal min assolutament xejn inqatal kollox, jew min pereżempju jmur biss okkażjoni ta' funeral jew tiġi jew hekk. Hemm ċerta rabta li ftit. Hemm bżonn insaħħu dik. Jiġifieri jiena naħseb li hemm setturi differenti. Hemm dawk li jattendu pereżempju ħafna regolari, anke matul il-ġimgħa li huma qrib ħafna, hemm dawk li jattendu kun nhar ta' ħadd, hemm dawk li jattendu inqas regolari, hemm dawk xejn. Mbagħad. Ma ċensiment li qed isir kull isu 10 snin mill-Knisja qed naraw pattern li dejjem qegħdin jonqsu. Ovvjament din hija x'qed isir anke fl-Ewropa f'pajjiżi oħrajn, ġifieri m'aħniex differenti. Eżatt, Allura jien tiġini d-domanda kemm baqa' la relevanza il-Knisja? Jiena naħseb illi l-ONET anki llum għandek li min imur aktar b'konvinzjoni milli sempliċiment obbligu bid-drawwa jew inkella il-għaliex konvenjenti hekk. Illum mhux għax konvenjenti tmur, imma għax konvint għax bija m'hemm xejn illi jinbuttak lejn il-qudies. Però jista' jkun hu veru waħd ċerti nies illi l-Knisja titlef anki din ir-relevanza tagħha, però jiena naħseb illi ma tkunx biss il-Knisja ħafna drabi anki tkun problema mbagħad anki ta' fidi għajtek jew mhux qed isibu dik l-esperjenza li għedi fitxu fil-qalb. Isni donna għetnu l-impressjoni li għalik kważi aħjar li kollok persuni li huma konvinti li jmorru imma n-numru huwa inqas? Ħajtek. L-ewwel waħda i veru, it-tieni waħda li jiġifieri li min imur ikun konvint, naħseb dik hija importanti. Però jien ngħid, anki jekk bniedem imur bid-drawwa, aħna rridu ngħinuh biex minn hemm jgħaddi għall-konvinzjoni. Mhux ngħidulu jew hekk jew xejn, tifhimni. Jiġifieri pereżempju din kultant żballi jagħmlu anki ċerti kultant assessin familja. Kun hemm in-nies quddiemhom jgħidulhom jekk inti ġejt hawnhekk mhux konvint aħjar ma tiġi xejn, żball. Għax jien ngħid, jekk inti ġejt hawn u mhux konvint, ibqgħu. U jalla issib esperjenza li tgħinek imbagħad tiġi f'konvinzjoni. Tifhem mhux taqta' hekk. U żball meta aħna kultant naqtaw in-nies b'dak il-mod. Aħna għandna nippruvaw inkunu dejjem aktar knisja li tilqa bħala knisja, knisja li takkumpanja lin-nies fil-ħajja tagħha. Għandek eżempju ieħor, Eċċellenza, f'tul dawn l-aħħar 10 snin ħanieħu spektrum ta' 10 snin. F'pajjiżna, speċjalment dawn l-aħħar 5 snin ngħid, f'pajjiżna rajna l-introduzzjoni ta' diversi drittijiet il-numru ta' persuni kienu ilhom jiġġieldu għalihom għal numru ta' snin. Rajna il-civil union, rajna id-divorzju, rajna l-gay marriage, u issa anke l-introduzzjoni ta' IVF billi hija differenti minn dik li kienet 10 snin ilu, ngħidlek 7 snin ilu biex inkun korretta. Meta tħares lej daw l-issues u tħares lej pajjiż illi għamel użu minn daw id-drittijiet. Ġifieri għandna persuni illi ddivorzjaw, għandna persuni li żewġu b'gay marriage u bda kollu. Il-Knisja jista' jkun illi meta opponietom dak iż-żminijiet kienet prattikament vuċi tajjat fid-deżert? Il-Knisja qatt m'għandha tinkwieta għax tkun vuċi tajjat fid-deżert. Tinkwieta jekk ma tkunx fidila l-emissjoni tagħha. Però dejjem hemm differenza li forsi di mhux dejjem toħroġ ukoll meta inti taqra segwi l-medja u l-ġurnali u hekk. Bejn il-Knisja li tgħid
xinu t-talim taħħa u tagħti direzzjoni u l-persuni. Ġifri, aħna inti semmejt li persuni li mbagħad iddivorzjaw, aħna dawk jibqgħu eżis għalina. Mhux għax xi ħadd ma segwix anki d-direzzjoni ta' il-Knisja. Allura dawk baqtuħin, anzi. Anzi, aħna suppost, kif qed jindika anke Papa Franġisku, infittxu wkoll lil dawk u speċjalment lil dawk li b'xi mod jew ieħor għamlu għażliet oħra tbiedu. Fil aħna rridu nuru anke lil dawk in-nies li aħna m'aħniex kontrihom personalment assolutament. Anzi, jiena ħaġa li naħseb importanti ħafna kif ħidma pastorali tal-Knisja u l-Knisja dina tal-lima u Knisja twassala. U l-Papa qed jinsisti ħafna fuq hija li pereżempju jiġi xi ħadd jiena. U l-istil ta' ħajja tiegħu ma jgħabbiex ma l-istil ta' Knisja. Jien ma nitlaqx minn dak il-punt u ngħid allura dan. Jien nitlaq mill-punt dan bniedem x'għandu bżonn għal xi ġġi. Fiex nista' ngħinu? Kif nista' ngħinu fil-ħajja tiegħu? Għalhekk il-persuna tiġi qabel din ħaġa. Mhux għax aħna pereżempju meta aħna anki inwaslu qed ngħid aħna bħala Knisja, jien mhux jien personalment, bħala Knisja inwaslu anki ċerta tagħlima għax nemmnu li dik hija tgħinuna ta' direzzjoni għas-soċjetà. Jekk ikun hemm direzzjoni oħra li ttieħdet jew nies li għamlu għażliet oħra, hekk qed ngħid jiena aħna dawk ma jfissirx li dawk b'xi mod naqtaw minn barra assolutament. Però hija vera li l-Knisja tipprova tifhem lil dak li jkun u jekk persuna divorzjata, gay, whatever, u tipprova tifhem, però meta jiġi għaddunkwe. Jista' jkun li hemm laguna f'dak il-fitmexxija ta' dik li titlob il-Knisja, illi meta persuna tiġi biex tagħmel innaf, pereżempju parrina ta' Griżma, u li hija persuna gay. U tmur għand il-kappillan u dan jgħidilha le ma tistax. U mbagħad tmur f'parroċċa oħra u laqas jagħti każ il-saċerdot liħor. Fejn x'inhi hemmhekk x'hemm żball f'da kollu? Għax kultant il-bidla li saret mhix essaċ fil mhux fit-tagħlim imma fil-approċċ pastorali. Jiġifieri pereżempju tal-Mahmudija. Illum ħadd li jistaqsi biex jammet it-tarbija. Żewġ persuni jistaqsu biex jammet it-tarbija. Intejdilhom le jew trid titammet. Ġas sagristija. Waħda jew x'imkien. Ħadd, anzi, aħna nippruvaw li reċentement, pereżempju, iltqajt ma' koppja jiena li huma mhux miż-żewġin jistgħu jiżżewġu m'hemm xejn illi jimpedihom illi jiżżewġu, imma sissa għazlu ma jżewġu b'Knisja u ġew jitkellmu għax jixtiequ jagħmlu t-tarbija. Żewġu biċ-ċivili tajt? Laqas. Tanqas dawn. Laqas. Jien għedtilhom il-fatt li intom qed tistaqsu biex tagħmlu t-tarbija ġej hija ħaġa pożittiva. Allura minn hemm issa u mbagħad jekk intom din tgħinkom ukoll biex tgħidu sma. Pereżempju aħna għaliex l-hemm hemm xejn illi fiex kienna ma niżżewġux ukoll biex sakrament. Jalla tgħinkom it-tarbija għalhekk. Però huma kellhom din l-intenzjoni kollha li t-tarbija titgħammet li jtellgħu anki bħala nisranija u hekk. Tifhem? U jien naħseb din l-approċċ li għandna bżonn aħna li l-Papa qed jindika ċar approċċ pastorali b'dal mod li inti semmejt li pereżempju hija vera. Għax tmur f'parroċċa kultant hekk u kappillan mod ieħor. Eħe, għax kultant hemm bżonn bidla f'din l-approċċ li tkun aktar approċċ pastorali tajba u li isseħ mhux f'daqqa kultant. Ħandawlek il-gold post imma issa. Jien dalijat it-tieni fiduċja ikbar fil-Knisja, però hu min jgħidlek u mbagħad isma' jiena dejjem kont lejali lejn il-Knisja. Dejjem ubdejt ir-regoli, dejjem imxejt ma' dak. Mbagħad tiġi di iddawwar kif trid ħajjita u jien irrid taċi l-Knisja tbaxxi rasha u anzi pjuttost tgħinha. Xi twiġib għal dik il-mara jew dak ir-raġel li jgħidlek hekk? Li jiena meta nażel li nkun fidil anke li t-tajm tal-Knisja ma nagħmlux illa li x'niddependi fuq ħadd ieħor, x'qed jagħmel ħadd ieħor.
ma namlu għax nemmen fekk. Xet jammel ħattijħor, irresponsabilta tijaw jow taħħa, mux tijaj. U din il-Papa jenna ħafna, meta ħareġ l-eżortazzjoni apostolika fuq il-ferħ tal-imħabba la Moris Letizia, u semma l-kwistjoni ta' discerniment, kien hemm min qal isma' allura l-Papa m'nek qed jillaxxa. Anzi, meta taqra tinduna mhux jillaxxa qed jagħmel, qed jagħmel aktar eżiġenti. Għal kulħadd fosthom għalina li aħna verament narfu kif għandna nimxu u nagħmlu l-għażliet tajba għall-ħajja tagħna quddiem Alla, għax dik hija l-kuxjenza jiena quddiem Alla li nagħmel tassew l-għażliet tajbin. Però fuq ħadd ieħor ma hoċ inħares u ngħid u daka kifek u l-ħora kifek. Tfhem il-ġudizzju ta' ħadd ieħor. Tilħaqsa li ħadd ieħor kif dal-aħħar f'pajjiżna kellna numru ta' ovvjament suġġetti kontroversjali fejn anke l-Knisja tagħti il-vuċi tagħha dwarhom. U jiena waħda minn dawk li dejjem sħaqt li l-Arċisqof u anke membri tal-kleru għandhom jitkellmu dwar sitwazzjonijiet li jkunu għaddejjin fis-soċjetà irrispettivament mir-reliġjon għaliex ultimament hija sitwazzjoni f'pajjiżna. U jalla inti tkunek ukoll voċifer u bħalma u l-Arċisqof. Però bħalissa għandna li xi tal-immigrazzjoni. Illi ovvjament għaddej kif tista' taf inti għaddejja ma seħilix gwerra, ma għaddej diskussjoni interessanti fil-pajjiż. X'inhi l-pożizzjoni tal-Knisja vis-a-vis daw il-ħajjiet li qed jiġu jintilfu fl-ibħra tagħna, però fl-istess ħin hemm sitwazzjoni politika wkoll ġeopolitika ngħidilha fl-ibħra Mediterran bejn il-pajjiżi Ewropej. Inti qed tajjeb illi kemm l-Arċisqof ta' Malta, kemm l-Isqof ta' Awġex, dawn l-aħħar ġranet kienu ċarissimi, ċarissimi fuq din il-ħaġa. U għandna nkunu hekk bħala Knisja, anki jekk ikunu ħan niżgħal kelma li qed qabel inti vuċi tajjeb fid-deżert, jiġifieri jekk ikun hemm diversi nies, kif tgħid hekk jurtaw ruħhom, xort għandna nitkellmu hekk. Bħalma hu wera mod ċar il-Papa. Il-Papa qal, il-klim ta' Kristu hekk ċar fejn jitlu minu barrani. Kont barrani u l-qajtuni, jew kont barrani ma qajtunix, aħna nistgħu dan naqilbu ħras u l-isfel minħabba xi ħaseb ħadd ieħor. Ma jistgħux nagħmlu hekk. Issa, fuq li semmejt inti, jiena naħseb hemm żewġ affarijiet importanti. Lo net li l-ħajja umana hija dejjem importanti, dejjem għażiża. U din li tgħallem il-Knisja u li twassal il-Knisja, allura għalina hija xi ħaġa anke konsistenti. Mela, kemm jekk il-ħajja umana li bdiet fil-ġuf, jew barra mill-ġuf, jiġifieri jekk huma tmien ċellori jew inqas u bdiet il-ħajja umana dik hija għażiża. Imma kemm jekk hija l-ħajja umana f'nofs il-Mediterran xi ħadd li qed qiegħed jiddependi mill-għajnuna ta' ħadd ieħor biex jgħix, biex jista' jgħix jew mut. Mela l-ħajja umana hija dejjem għażiża u importanti. Magħha wkoll però illi aħna naħdmu wkoll biex kulħadd jara fir-responsabilità qed ngħid kulħadd, anke l-pajjiżi differenti jerfu responsabilità li jerfgħu din il-burden sharing jiġifieri jekk inti tissejħilha burden, imma jiġifieri li huma jerfgħu il-kejk. Responsabilità wkoll li għadu s-sem tagħhom f'din fid-diffikultajiet li dawn in-nies qed iħabtuċhom magħhom. Ġifieri, naħseb illi dawn iż-żewġ affarijiet huma importanti u qed jinsisti fuq ħaġa jinsisti fuq oħra. Però qatt ma nitkellmu fuq xi ħadd li hu għax ġej minn dawk il-pajjiżi nitkellmu b'mod isu dana mhux bniedem isu biċ-ċamara jew xi ħaġa oħra. Dik hija xi ħaġa terribbli. U l-Papa fuq dil-ħaġa reġa' tkellem mod ċar fl-eżortazzjoni apostolika fuq ifirħu tennew għaw għadet et eksultate, fejn jgħid? Aħna għandu jkollna vuċi soda u passjonata jgħid fuq issues li għandu x'jaqsmu mal-ħajja issues bioetiċi bħalma kienet il-Knisja, per eżempju, fuq il-eħef, fejn hemm il-ħajja umana. Imma da stant ieħor, hekk jgħid, da stant ieħor, fuq dawk
illi b'ximot jew ieħor bħal-mumma dawn l-edifiċċju kien f'pajjiż ieħor, bħalmu dawn li qegħdin fil-Mediterran, u anke nies li qegħdin titkellem il-Papa anki globalment, ħabtu wiċċhom mal-faqar ma jistax jgħixu ħajja deċenti. Allura fuq dawn kollha, meta ngħidu promozzjoni tal-ħajja umana qed nirreferu għal kollha. Eċċellenza, grazzi ħafna, l-ħin skada, sfortunatament, vera ħadd pjaċir. Jiena nawguralek, għandek biċċa xogħol insomma. Jiena nfakkarkom illi l-ġimgħa d-dieħla se jkun l-aħħar programm għal din l-iskeda u allura nħeġġeġkom illi issegu dan il-programm mal-eċċellenza fuq il-portal tal-Independent, independent.com.mt. Grazzi.